Il-mulej jagħtikom is-sliem. Il-ħames opra tal-ħnina lill-mulej jgħidilna nwettqu hija din, kont marit u ġejtu iżżuruni. Il-mulej veru qiegħed fil-morda. Dan nista' ngħidu jiena stess fix-xogħol il-mulej tani bi grazzja u bi privileġġ mal-morda f'Mater Dei. Ħbib tiegħi, Ġesu qed jistennina mmorru narawh fil-morda. Kważi kważi jiena ngħid mill-esperjenza li qed jokorbilna li mmorru narawh. Darba persuna qalt li Patri, jiena għandi 7 ulied u ħadd minnhom ma jiġi jarani. Kif tibqgħu quddiem din is-sitwazzjoni, kemm titniktu vera, għax Ġesu jridna li mmorru nżuruh fil-morda għaliex hu jinsab fihom. L-esperjenza għalmetni wkoll ħbieb li meta kien hemm familjari li ħadu ħsieb sewwa il-morda tagħhom, anki dawn meta ħallew din id-dinja tajt x'kemm ħallewlhom paċi għaliex jafu li għamlu magħhom dak kollu li setgħu. Mela vera Ġesu li tajt int li meta nżuru l-morda qed inżuru lilek. Iftaħ li qalbi mulej ħalli jiena nitħeġġeġ biex immur nara l-morda. U jekk jiena mulej għandi ħafna ħin fuq idejja u ma naf se nagħmel bih, ħeġġiġni f'din is-sena tal-ħniena li mmur inżur il-morda għax jekk bil-grazzja tiegħek nagħmel ferħan u ferħana lil marit u marita, jien inkun għamilt ferħan lilek stess. Grazzi mulej.